Sakar fina mulei al-ishnifna Dawletiek bil-faraġ tal-qlub Hennalina u f'jismek eħlisna Mil-sarat li ġarrabna Fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Elija u Rosina Xerri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna, ejjew narfu il-bżonn tal-ħniena ta' Alla u nitalbuh jaħfer in-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina mulej id-dawl tiegħek qabel ma nibdew il-ħidmiet tagħna u għenna aħna u nagħmluhom biex kull ma nagħmlu ikun jibda minnek u fik jintemm. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktib ta' Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: Ara, jiena llum għedlek quddiemek il-ħajja u l-ġid, il-mewt u d-deni. Issa jekk tisma' mill-liġi tal-mulej Alla tiegħek li qiegħed nordnalek illum, li tħobb lill-mulej Alla tiegħek, li timxi fit-triqat tiegħu, li ma tħares l-ordnijiet u l-liġijiet u d-dikriti tiegħu intejx u titkattar, u l-mulej Alla tiegħek ibirkek fl-art li jien tsejjer fiha biex taħodha f'idejk. Imma jekk qalbek iddur u ma tismax, tintewwa u tqim Allat oħra u taqdihom, jien ngħidilkom illum li tinqerdu żgur, ma ddumux żmien twil fuq l-art li jien se taqsam il-Ġordan biex tidħol fiha u taħodha f'idejk. Insejjaħ illum is-sema u l-art b'xieda kontrikom, il-ħajja u l-mewt li jien illum qed qudiemkom, il-barka u s-saħħta. Għażel il-ħajja biex tgħix int u nislek billi tħobb lill-mulej Alla tiegħek u tisma' il-kelma tiegħu u torbot qalbek miegħu għax din hi ħajtek u t-tul ta' jiemek li tagħmmar fl-art li Alla ħalef li jagħtiha lill-missirietek, lill-Abraham, lill-Iżak u lill-Ġakob. Il-kelma tal-mulej. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjiem, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej hi l-għaxqa tiegħu, lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fiż-żmiena u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara ir-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Indmu jgħid il-mulej għax is-saltna ta' smewiet waslet.
Gloria u tifħir li l-Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jeħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, jiġħduh ix-xjugħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba joqtluh u fit-tielet jum iqum. Darba qal lil kulħadd: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalva. Għax jiswielu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha imbagħad jintilef jew jinqered? Il-kelma tal-mulej. Jew ħuti f'dan iż-żmienek qaddis tar-randan, inħallu tassew il-mulej jimexxina u jurina imħabtu. Nixtieqek nistedinkom biex f'dawn il-ġranet nagħtu importanza jew aħjar attenzjoni, forsi xi ftit aktar mis-soltu, għas-salm responsorjali. Għaliex is-salm responsorjali huwa talba ta' bniedem li jħossu dajjef, ta' bniedem li jħossu midneb, ta' bniedem li jħossu li Alla anke forsi warbu, iħossu waħdu. Imma s-salmu huwa wkoll f'din il-miżerja kollha tal-bniedem huwa mimli kliem ta' tama u li l-midneb, il-marit, dak li qed iħossu waħdu jimtela bil-fiduċja u jersa' aktar lejn Alla. Xjurina l-lum. Inħeġġiġkom li tibqgħu tiftakru matul din il-ġurnata u anke x'int morru d-dar, ippruvaw irripetu is-sentenza li jedna llum. Neħduha magħna. Ħieni l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Kemm sabiħ, kemm hu sabiħ dan il-kliem li jimla l-qalbi diġà b'faraġġ, jimla l-qalbek bil-paċi. Inti ssipilena vera meta tpoġġi it-tama tiegħek f'Alla fl-imħabba tiegħu. U jagħtina raw is-salmista jirrakkonta f'dan is-salm l-esperjenza tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxejx fuq il-pariri tal-ħżiena, imma fil-liġi tal-mulej isib il-għaxqa tiegħu. Dan il-bniedem huwa bħal siġra imħawla ħdejn in-nixxija tal-ilma li tagħmel il-frott u l-weraq tagħha ma jibdbielx. Mhux hekk il-ħżiena, iżda huma bħal tibna li tittajjar mar-riħ. Għax it-triq tat-tajbin il-mulej jafa. Ejjew ngħixu din il-ġurnata li l-mulej jaf tassew li ma hi t-triq tagħna. Il-mulej
miegħi u miegħek illum żgur ħajkompli juri il-ħniena tiegħu. Ejjew mela, impoġġu fidejh it-tagħmiet tagħna. Ħutija jew nitolbu l-Alla Missier biex joħloq fina qalb safja u jġeddidna fir-ruħ ħalli nilqgħu id-don tal-maħfra u l-ħniena tiegħu. Nitolbuh u ngħidulu ħen għalina mulej, ħen għalina mulej. Għar-reliġjużi li jgħixu l-impenn evanġeliku biex jerfgħu it-toqol tas-salib bi spirtu ta' ferħ, ġenerożità fil-għotja ta' ħajjithom, nitolbu ħen għalina mulej. Nitolbuk mulej biex iż-żjara apostolika tal-Papa fostna tkun żjara li qalbna tkompli tixxenna għalik, tlaqqana miegħek u tenna inħobbu u naħfru lil xulxin għaliex aħna l-koll missier wieħed. Nitolbu għal mexxejja tan-nazzjonijiet sabiex jaħdmu biex kemm jista' jkun malajr tinstaħab il-paċi fl-Ukranja. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, inresqulek mulej it-talbiet tal-familji tagħna, il-weġġat, il-biżat tal-morda, ta' dawk kollha li jduru bihom, kun magħhom, ħajsibu il-faraġġ u jpoġġu it-tama tagħhom fik. Nitolbu. Mulej Alla tagħna ħares bit-tieba lejn il-poplu li jafda fik u għamel li jwassal il-bnedmin kollha x-xhieda tal-imħabba tiegħek. Bi Kristu Siedna. ħen għalina mulej, ħen għalina, ħen għalina mulej, ħen għalina. Lejk mulej nollu qlub na jismana, għaliex fiki tamajna finikek. ħen għalina mulej, ħen għalina. Sovenin midlubit tal-imoti, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. ħen għalina mulej, ħen għalina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn l-offerti li qedna fuq l-artal tiegħek. Atina l-maħfra tiegħek biex dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax int ta' kull sena lil-fidili tiegħek oġbok tagħtihom li jitnatfu fruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu admirhom. Jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek
Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek min ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi salvana jent u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnuk u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Neżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, min dawk stess soffrejt, il-għattu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mittu irxuxtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulħej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek ħajt mux li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, min daw stess soffrejt, iħlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mittu irxuxtajt, jibħassar tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek ħajt biex li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti tajtna il-barka tad-don għaddis tiegħek. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li b'dan l-istess don insibu dejjem il-maħfra u s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Jew ngħidu dawn it-tliet avamarijiet u npoġġu hekk
taħt il-mant ta' Umna Marija, il-morda tagħna dawk il-persuni li llum sejrin isiru xi interventi fuqhom fl-isptarijiet tagħna. U fuq kollox ma ninsewx ukoll il-dawk ħutna fl-Ukranja li qegħdin isofru din il-gwerra inġusta. Il-Papa isejħilha il-bluwa tal-gwerer u talabna biex nitolbu propju lill-Verġni Mqazza Marija is-Sultana tal-Paċi biex issaltan il-paċi fost il-popli kollha. U għalhekk ejjew bil-qalb ngħidu flimkien: Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. O Madonna ta' dmur, qalb ħelwa ta' Marija, jitlob lil Ġesu għalina, nitolbu kolna mikkija, il-biki tiegħek taħnina, juridu nuri kbar, iġibu fil-qalb tiegħek, trubitna b'tanti mirar. O Madonna ta' dmur, qalb ħelwa ta' Marija, jitlob lil Ġesu għalina, jitolbu kolna mikkija.